Insemmilkom jiena Karl Xkebb nilqakom għal poddata oħra ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta mal-awturi ta' żmienna. L-awtur tal-lum huwa minn Għawdex, għadu żgħir iddebutta sentejn ilu bil-ewwel ktieb tiegħu ippubblikat mill-Merlin jismu Kollox jeħel magħna. Huwa wkoll kompożitur u dan huwa Francesco Grech. Francesco, merħba fuq Antenni Suspettużi. Hi, Karl, grazzi tal-istedina. Looking forward li nitkellmu fl-imkien fuq il-kitba. Daqstant ieħor jien. Fejn tinsab bħalissa? Bħalissa qiegħed il-pjetà fil-verità. Għalkemm hawn ngħix Malta minħabba x-xogħol, eċetera. Ġifieri nisab il-pjetà. Tal-Pjetà u nimmaġina hemmhekk fejtejx inti tal-Pjetà. Eżatt. U kif tikteb inti? Għandek xi proċess ritwal tiegħek? Proċess as-such m'għandix, ħafna drabi kitba tiegħi sporadika ħafna, ġifieri diffiċli ngħidlek proċess partikolari. Ġest li nagħmel is-soltu meta jiġini xi ħsieb ta' kitba eċetera jew xi kliem li jagħmel sens flimkien. Ħafna drabi nuża l-mobile, nikteb nota fuq il-mobile, nieħu nota dak il-ħin, imbagħad qisni nerġa' xi nkun f'post naqa' bikwieti eċetera d-dar indura b'mod tajjeb. Ma l-ewwel idea tal-kitba jew xi ħaġa li tiġi ġo moħħi niktibha fuq il-mobile pratikament, ġifieri. Imma m'għandix xi proċess partikolari lanqas xejn, ġifieri. U tinstemma qisu xi ħaġa pjuttost impulsiva, tiġik idea tiktibha fuq il-mobile u mbagħad terġa' taqbad aktar tard. Eżatt. Ġifieri li għandi tajjeb u ħażin fl-istess ħin huwa li jekk ma niktibx dak il-ħin nitlifha, ġifieri it's quite xi ħaġa li tiġi u titlaq jekk ma niktibiex, ġifieri. Għalhekk ikolli niktibha fuq l-ewwel ħaġa li jkolli f'idejja ħafna drabi il-mobile u mbagħad naħdem fuqha xi nkun id-dar basikament. U li nimmaġina teskludi l-kitba ta' xi ħaġa iktar impenjattiva, ġifieri kieku kellek tikteb romanz, ħajkollok tibdel totalment l-attitudni, però ma nafx mhux wieħed mill-interessi tiegħek jew mhux tippruvaw. Le, mhux partikolarment, aktar mill-interess ma nħossnix inħoss il-kitba tiegħi qasira minnha nnifisha, ċe nħoss il-mod ta' kif nikteb jiena huwa mod konċis, qasir u forsi ħafna drabi jkun dirett ħafna. Ġifieri meta tiġi għar-romanz ma naħsibx li bħalissa il-kitba tiegħi hija adattata biex nikteb xi ħaġa fit-tul bħal xi romanz. Li ġibni għal dan il-ktieb Kollox jeħel magħna għaliex naħseb kif introduċejtu inti, kif introduċejt lilek innifsek issa bħala awtur jispjega tant lil min għadu ma qraħx biex intu idea ta' x'għamilt hawnhekk dan il-ktieb. F'Kollox jeħel magħna li ħareġ sentejn ilu l-ewwel ktieb tiegħek, l-unika ktieb li għandna tiegħek s'issa. Għandek poeżiji li kważi jien nsejħilhom poeżiji mneżżam il-poeżija, poeżiji li anka ġew deskritti mill-professur tal-Malti Michael Spanjol fost l-oħrajn jgħid fejn inti titarwen, ġifieri neżżajt poeżija mill-poeżija inti stess lilek innifsek u huma format li jfakkarni ħafna fl-internet, fl-Instagram, iktar b'mod speċifiku, Rupi Kapoor, dak il-kitbiet osra ħafna tal-instant u tal-Instagram kważi, dik l-immaġni li tiġi f'moħħi. Naqbel perfettament. Huma tip ta' kitba li jisa naħseb żviluppat ukoll ma' kif qed ngħixu fi żminijiet tal-lum ukoll, dik l-immedjatezza, dik il-ħaġa li inti tfittex taqra tifhem u tkompli, dik il-ħaġa li jisa il-poeżija wkoll ħadet mit-tip tal-immedjatezza tal-ħin li kollox maġġel, eċetera. Ġifieri naħseb l-immedjatezza hija xi ħaġa interessanti wkoll għall-poeżija, għax il-poeżija b'mod tradizzjonali mhix ħaġa immedjata le. Ħafna drabi meta inti taqra poeżija aktar forsi tradizzjonali eċetera, terġa' taqra taħseb fuq eċetera. Meta dat tip ta' poeżija huma ftit aktar imorru huma
bil-kontra kważi, għax morru aktar fuq l-immedjatezza milli aktar fuq il-ħsieb li titoqgħod taħseb fuq, eċċetera. Huma poeżi differenti issa ngħidu hekk. Jiena wkoll għandi mistoqsija dwar jekk ma nafx taħseb inti qed issejħilhom poeżija, ġifieri taqbel li huma poeżija. Jekk humiex għax tant huma mneżżajn minn kwalunkwe metafora, minn kwalunkwe simboliżmu, minn kwalunkwe ermetiżmu illi ok, għandek elementi forsi ta' prosa f'xi momenti, però kif x'taħseb li hija l-aqwa kategorija jew tikketta li nistgħu intuhom? Diffiċli tihom tikketta. Ħafna drabi naħseb aħna nifissaw ftit fuq il-forma tal-poeżija u kif il-poeżija suppost tkun u kif il-poeżija suppost kollha dat tip ta' metafori jew mhux ikollha dat tip ta' metafori jew suppost kemm tkun simbolika, eċċetera. Imma naħseb ħafna drabi il-poeżija ġast ridu nħalluha tkun il-poeżija. Il-poeżija mhix xi ħaġa li naħseb nistgħu niddefinixxuha. Aktar ma jgħaddi żmien aktar nirrealizza vera forsi meta konna l-iskola, eċċetera. Mod tradizzjonali titgħallem il-poeżija, titgħallem ir-rima, titgħallem il-kwartini, titgħallem il-forum kollha insomma bażikament. Imma naħseb fil-verità jew speċjalment fil-ġurnata tal-lum inħoss li il-poeżija qed timxi lil hemm mill-forma tradizzjonali tagħha, qed timxi lil hemm minn dak li mdorrijin bih u qed naħseb nesperimentaw qed nisploraw forom oħra. Assolutament. Naħseb poeżija. Kif qed nitkellmu fuq il-forma, jien uħud minnhom ifakruni ishom xi post li kiteb xi ħadd fil-raġel tal-mument, xi ħadd midrub l-imħabba, xi ħadd li ġitu memorja kera ta' abbuż, ta' bullying, ta' depressjoni. Allora, il-mistoqsija tiegħi hija x'inhu li jiddistingwi uħud minnhom, għax uħud minnhom għandhom element iktar poetiku ħanpoġġiha hekk. Imma x'inhu li jiddistingwi dawn il-maġġor parti ta' kitbiet li minn post tal-mument fis-saħna tal-mument li wieħed jitfa' fuq is-social media. X'jagħmlu arti? X'jagħmlu letteratura fil-fema tiegħek? Jekk kienu importanti li kienu letteratura. Naħseb again ħanerġa' nieħdu għall-immedjatezza, naħseb u din ħaġa oħra naħseb il-kitbiet tiegħi speċjalment f'kollox jeħelmana ma tistax toħodhom waħedhom, ċoe waħedhom jiftehmu kif qed inti waħedhom qishom just post jew xi ħaġa post fuq Facebook, eċċetera, ma x'in tara il-ktieb b'mod sħiħ huma għandhom ir-rwol importanti fl-unità tagħha, fl-unità tal-ktieb. Ġifieri anki forsi qishom post fuq Facebook huma jikkummentaw ukoll fuq il-banalità xi kultant tal-emozzjonijiet ukoll. Forsi kif qed intajjeb rajt il-ktieb, dal-ktieb huwa emottiv ħafna. Ġifieri ħafna drabi għalkemm l-emozzjonijiet huma importanti, ġieli jkunu banali wkoll l-emozzjonijiet, jew ġieli tkun kif qed inti tajjeb is-saħħa tal-mument, jew just okej ħanikteb xi ħaġa għax qed inħoss din ħaġa. Ma fil-verità x'inhu mbagħad tara dik l-emozzjoni ma tkun issarraf xejn, ġifieri huma ftit ironiċi wkoll fil-verità għax il-fatt li huma qishom post Facebook li tiktibha tagħmel forsi kwarta nofsija ddur hemmhekk u mbagħad tmut waħedha. U issa qegħdin ġo ktieb, naħseb tironizza fuq il-banalità ta' xi ftit mill-emozzjonijiet li nħossu li jħoss kulħadd insomma. Interessanti li intlaqa tajjeb ħafna dal-ktieb, ġifieri minkejja li ħafna minnhom ma esposti għal dan it-tip ta' kif qed ngħidu outburst pereżempju fuq social media, in-nies raw valur li jaraw fi ktieb kif qed tgħid inti. Kif intlaqa l-ktieb u x'kien il-feedback? Konna sorpriżi ħafna, ġifieri meta kont qed nitkellem ma' Chris, gruppetta. Il-pubblikatur tal-Merlin. Il-pubblikatur eżatt tal-Merlin. Ġifieri aħna ma kellniex xi aspettazzjonijiet għax-xejn, ġifieri li ħajmur tajjeb dal-ktieb. Ma li kont nemmen u għadni nemmen f'dal-ktieb huwa li dal-ktieb għandek persuna f'dal-każ huwa jiena l-maġġoranza li qed jitarben u naħseb għalkemm inti semmejt ħafna li
l-lum il-ġurnata n-nies jikdbu fuq Facebook, eccetera. Tittara x'inkiteb fuq Facebook ukoll, tittara ħafna drabi aħna fuq Facebook, eccetera, ma tantx ma nurux fil-verità minn aħna. Jew rari nuru fil-verità minn aħna. Meta dal-ktieb għalkemm forsi l-format tiegħu jiġbaħ aktar il-xi ħaġa instantanja bħal social media, jironizza fuq il-fatt li social media ħafna drabi hija forsi aktar gidba, meta dal-ktieb ċe hemm jien literalment tarwien hemm veritajiet li forsi kulħadd jgħaddi minnhom imma ma nitkellmuhomx. Jew maħniex komdi biżejjed li ngħiduhom. U għaliex dik hija importanti għalik? Inti kif iddeċidejt li din hija xi ħaġa li trid tagħmel? Għaliex trid tagħmel? Forsi ħanejt xi ħaġa naqa' li mhux kulħadd jaqbel magħha, ma jien nemmen li għandha teżisti tip ta' kidba, tip ta' poeżija li għandha tkun immedjata li jew tkun u hawnhekk ħanaqqat ftit mal-għalfejn dal-ktieb mar tajjeb. Naħseb dal-ktieb mar tajjeb għax għal affarijiet li kulħadd jista' jirrelata magħhom, jew ħafna nies jistgħu jirrelataw magħhom. U naħseb importanti għax nemmen ħafna li għalkemm aħna nikdbu, aħna l-ktiba nikdbu, iridu l-qarrejja, nemmen ħafna li l-kidba ma tistax teżisti mingħajr ma xi jaqraw jinterpretaw. ċammek fil-verità nemmen li tieħu l-ħajja, ġifieri inutli nikteb xi ħaġa u ġast nħalli hemm tiġi matrab. Jiena l-kitba ma narajx proċess tal-awtur biss, imma nara l-proċess tal-qarrej ukoll. Hija ta' komunikazzjoni, le? Eżatt, l-interpretazzjoni hija importanti daqs il-kitba nnifisha. Ġifieri il-fatt li dal-ktieb mar tajjeb u mbieħ forsi jirnexxieli nikkomunika dak li ħassejt, forsi nixhom jaraw lilhom infushom u għalija dak kien l-importanti, issa l-valur letterarju, eccetera, naħseb dik hija xi ħaġa oħra, ma għalija kien importanti li nikkomunika, li ninstema' u li mhux biss ninstema' ma n-nies jisemgħu u jindunaw li iva, okej, hemm parti minni f'dik il-ħaġa, iva, okej, m'iniex waħdi pereżempju f'dan l-affarijiet. Għax ovvjament kif taf inti l-ktieb jitkellem fuq temi li huma naqa' tabu wkoll. Sessualità, is-saħħa mentali, eccetera. Ħaniġu għalihom għax tkellimna ħafna fuq il-forma u jaħtieġ issa ngħaddu għall-kontenut u għall-sostanza ta' dak li ovvjament il-kbir Marshall McLuhan għallimna li il-forma hija il-messaġġ, il-forma hija l-messaġġ innifisha u għalhekk dik hija importanti li għattajna l-ewwel minuti nitkellmu fuq il-forma li hija tant unika. Kumment ieħor totalment tiegħi huwa li impressjonanti li dan mhuwiex ktieb tipiku tal-Merlin u nixtieq b'xi mod nifhem anke l-proċess ta' x'ħaseb li qed jagħmel Chris Gruppetta meta ħareġ da, ġifieri x'kien il-ħsieb tiegħu għax naf li għandu pjuttost identità mhux fissa, ġifieri jagħmlu esperimenti l-Merlin imma ma nafx kellkomx din id-diskussjoni wkoll bejnietkom intu l-pubblikatur. Kif tittja da fil-dar tal-Merlin? Ma nafx, ma l-ironija li dan kien l-ewwel ktieb li l-Merlin ippubblika wara l-COVID minn għalija. Ġifieri dan l-ewwel ktieb wara l-COVID kien dan. Forsi bil-fors kellu jirnexxi, ġifieri għax inkella kien ħajfalli. Mhux hekk wara l-COVID kellu bżonn xi ħaġa li toħorġu mill-ħofra u jidher li ħriġtu sew inti. Ġifieri maħx forsi affettwat il-COVID jew xi ħaġa. Imma ma nafx, qatt ma tkellemna fuq il-fatt li dan ma joqgħodx taħt il-kappa tal-Merlin, actually interessanti jisni, qatt ma ħsibt ħafna fuq dik il-ħaġa, ma again naħseb sabiħ li anki bħala dar ta' pubblikazzjoni tesperimenta. Ovvjament meta tesperimenta tista' tfalli b'mod ikrah u tista' jkollok suċċess. F'dan il-każ kien suċċess ma nistgħu nesperimentaw xi ħaġa oħra u nfallu, imma naħseb l-esperimentazzjoni speċjalment fejn tidħol poeżija f'Malta hija importanti ħafna. U kellek xi
Kellek totalment naqbel u the more the merrier u għanna bżon kemm jista' jkun nesperimentaw u nkunu avventurużi kemm jista' jkun. Però nifhmu wkoll li fil-każ bħal Merlin għandek pubblikaturi li dan huwa l-bread and butter tagħhom huwa riskju kbir ukoll. Ġifieri rridu napprezzaw dak il-punt ukoll. Ekku. Full disclosure jiena għandi kodba pubblikati wkoll mal-Merlin biex jekk xi ħadd irid jakkużana li qed nagħmlu riklam, iva qed nagħmlu riklam għall-Merlin u għall-pubblikaturi l-oħra kollha li qed jieħdu dan ir-riski għaliex qegħdin jiżdiedu kull ma jmur mill-COVID għal gwerer li qed waqfu issa anke l-provvista tal-karta, ġifieri hemm ħafna affarijiet kontrihom. Però niġu lura għall-ktieb tiegħek. Inti f'daħla qasira tgħid li ktieb ma ktibtu b'vendikazzjoni ma' ħadd, ħaġa li laqtitni għax qatt ma rajt xi ħaġa u r-rabja kienet u għadha kbira ma l-iskop ewlieni huwa biex tibda konverzazzjoni serja dwar suġġetti tabu. U li trid twassal għal bidla soċjali radikali. Hemm ħafna x'noħorġu mill-pakketta hekk xifieri. L-ewwel qed tal-vendikazzjoni għaliex ħassejt li għandek tiddikjara li mhux qed tivvendika ruħek minn ħadd hawn. Għax il-ktieb jitkellem fuq nies li iltqajt magħhom f'Ħajti u forsi mhux dejjem kellhom impatt pożittiv jew mhux dejjem kellhom impatt immedjat pożittiv matul Ħajti. Il-ġurnata ngħid li għalmuni dan nies imma jienu nikteb fis-saħħa tal-mument meta tkun qed tiġri xi ħaġa jekk xi ħadd tagħmilli xi ħaġa lili li affettwat b'mod negattiv, fis-saħħa tal-mument ħanikteb b'mod negattiv fuq dik il-persuna, ħanikteb mhuwiex l-iskop li nikteb b'mod negattiv fuq il-persuna, ma l-iskop kien u għadu li l-ktieb huwa proċess ta' inti ġraltlek xi ħaġa tanalizza u tikber minna. Il-ktieb jismu kollox jeħed magħna biex nironizza fuq il-fatt li aħna meta nkunu żgħar meta taqqa' mal-art il-ġenituri tiegħek jgħidulek tikber u tinsa għandna din l-espressjoni ta' tikber u tinsa. Ma fil-verità l-affarijiet mhux vera jintesew jew ħaġi simna moħħna eċetera għandu proċess li l-affarijiet jiftakarhom anke forsi fis-subkonxju tagħna eċetera jaffettwaw il-mod ta' kif aħna ngħixu, il-mod tal-karattru tagħna eċetera. Dik dak huwa għalfejn ktibta dik li dak tip vendikazzjoni ma' ħadd, anzi dak tip huwa manifest bażikament ta' x'għaddejt minnu kif ipproċessajt dak li għaddejt minnu. Huwa kollu kemm hu int hawnhekk ma' l-ebda karattri, ma' l-ebda karattri fittizji huwa kollu kemm hu u biex niftehmu u nkunu ċari anke ma' semmija li għadhom ma qrawx dan il-ktieb, ovvjament nissuġġerulhom ġibu kopja tiegħu ma kemm jista' jkun. Inti qed l-affarijiet li semmejt, l-affarijiet li qed titratta, il-waqqa fl-art li jgħidulek qumu u ħajaddilek, inti fost l-oħrajn hawnhekk qed titratta fuq sitwazzjoni ta' abbuż, sitwazzjoni ta' reliġjon ultrakonservattiva li tal-hekk sitwazzjoni ta' ħsibijiet dwar is-suwiċidju u ħsibijiet anka fl-attwalizzazzjoni tiegħu. Dawn huma temi kbar, id-depressjoni titratta dwarha. Tħoss illi dawn huma affarijiet li mhux biss qatt minn tisa' toħroġ minnhom b'xi mod, imma anke forsi jintirtu minn persuna għall-oħra, jintirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra, speċjalment meta nitkellmu fuq abbuż istituzzjonali, fuq anke l-tip ta' eluq li titkellem dwaru. Ara, ħanidlek, fuq din tal-ġenerazzjoni vera argument interessanti. Ma nafx fejn rajt, ma darba minnhom rajt li meta kull tip ta' abbuż, ġifieri se jkun abbuż fiżiku, abbuż verbali, ġifieri abbuż sesswali, kull tip ta' abbuż. Ma meta jkun hemm abbuż, speċjalment ġo komunitajiet żgħar bħal tagħna, ġifieri Malta u Għawdex huma prattikament vera komunitajiet żgħar fejn ħafna drabi kulħadd jaf il-kulħadd, ġifieri kull tip ta' abbuż li jsir ħafna drabi ma jkunx biss responsabilità ta' min jabbuża ma tas-soċjetà kollha. Għax tant aħna żgħar u dak li provajt inwassal ukoll bil-ktieb tiegħi li ħafna drabi meta jsir l-abbuż sew in-nies ikunu jafu
imma ħadd ma jgħid xejn jew ġok ma Għanna dokumentati u għat jħorġu iżjed każi anki dal-aħħar ta' abbuż wara li jħor istituzzjonalizzat anka fil-knejjes, fil-djar tal-knisja, li bħalma ġara fil-bqija tad-dinja wkoll, ġifieri, però f'Malta ma konniex l-eċċezzjoni, kellna każijiet ċarissimi fejn is-superjuri kienu jafu, kulħadd kien jaf sal-arċisqof u ħbew kollox taħt it-tapit. Dik hija parti mill-sitwazzjoni ta' Malta. Però inti mhux biss Malti, inti Awċi. U rrid naqbad tikka alludejta li inti il-ċokon, it-tema ta' ċokon. Għandek kitba waħda minnhom tibda Għawdex, żgħir wisq. Umbat titkellem dwar in-nifs li ħadd l-ewwel darba tlaqt minn Malta ta' 18-il sena. Umbat għandek oħra Għawdex tikber ġo knisja jew każin, tmur l-iskola, tiggradwa, tipprova ssib xogħol, idealment Għawdex stess, u jekk ma jirnexxilekx dritt tmur tittallab quddiem xi ministru. Issib arusi u arusa tiżżewweġ ikollok it-tfal u tmut. Di ġejja minn Awċi, di ħarxa. Pero għajdinna ftit il-rabja li għandna, hawnhekk inti rrabjat, mhux ġestet tagħtina deskrizzjoni neutrali ta' Għawdex, Awċi li qabżitlek sewa u inti bil-Għawdex. Le, qabżitli fis-sens again meħabba ċokon ta' Għawdex, imma nemmen jiena li realtà ta' Malta hija simili wkoll, ma tantx hemm xi differenzi kbar. Ovvjament nemmen li Għawdex inħass iżjed għax jerġa' Għawdex ħafna iżgħar. Imma ir-rabja f'dak il-każ hija interessanti ħafna għax ir-rabja mhuwiex biss għal ta' madwari, imma r-rabja hija wkoll għalija nnifsi, għalija li ħafna drabi għamil żmien twil f'ħajti li nipprova nikkonforma għal dawk l-ideali u nħossni li tlift ħafna ħin nipprova nikkonforma ma' dawk l-ideali Għaliex tħossok ir-rabjat għalek fis-sens tlift il-ħin, tħoss li fis-sens li jekk aħna ġifieri jien identifika miegħek li trabbejt forsi f'varjazzjonijiet differenti fl-istess konservatizmu, kattoliċiżmu, riġidità kważi friġida fejn tidħol is-sesswalità, manka in overdrive fejn jitlu n-nisa u l-ġisma u da. Għaliex tħossok irrabjat li ovvjament fit-tfulitek kellek bil-fors tipprova tikkonforma liha, u iktar interessanti x'ġalek tirribella kontrija għaliex mhix il-każ tal-maġġoranza tal-Awċin u tal-Malta. Le, naħseb ara, il-ħin u r-rabja jiena persuna li iffissat ftit fuq it-telf ta' ħin, ġifieri il-ħin araħ, jekk kieku jkollna currency aħna f'ħajjitna li mhumiex il-flus naħseb hija l-ħin, ħaġa li dejjem għaddejja u li tina xi ħaġa hija l-ħin. Imma ir-rabjata x'naħseb jiena ħan nitkellem fuq Għawdex, hemm nies intelligenti ħafna Għawdex, hemm nies bravi ħafna Għawdex li jaħasra jafu jew nistgħu nġibu dal-bidliet, jew nistgħu nkunu aktar aperti, jew nistgħu nkunu xi isma' ma nagħmluhiex just for the sake għax jew m'għandniex il-kuraġġ jew għax irridu nikkonformaw jew għax inkella jekk nagħmluha in-nies jarawna mill-lenti kera. Jiena li ddejjaqni mhux għax xi ħadd huwa konservattiv jew għax is-soċjetà hija konservattiva, jien iddejjaqni għax nara soċjetà li għandha potenzjal li timxi l quddiem, għandha potenzjal li tikber u ma tagħmilx dan minħabba naħseb ċertu qass. U qass mhux qass fis-sens m'għandix aptit nagħmilha, qass fis-sens mill-att ta' kuraġġ. Naħseb li biża' aktar milli qass mela. Biża' issa din forsi ħan nistemma b'mod naqa' ikraħ, imma naħseb il-biża' xi kultant tintuża bħala skuża għall-qass. Okay. Jew forsi nuqqas ta' impenn, nuqqas ta' ma jarawx li wertet li hemm kunu speċifiċi. Inti fuq qed titkellem, jiġifieri inti fl-introduzzjoni tgħid ukoll trid bidla radikali. X'inhi dil-bidla li trid tagħla? X'inhi pereżempju waħda mill-bidliet hija kif tiġi malma jew kif tiġi mifhuma s-sesswalità.
ġo pajjiżna, jien niftakarni l-iskola għalmuna sessualità bil-naħal, naħla li tmur fuq dik hija l-konverzazzjoni li kellna fuq is-sessualità l-iskola, ġifieri tista' immaġina persuna bħali gay, ġifieri ma nafx laqatni u qed nitkellmu fuq in-naħal. Ġifieri Tfakkarni f'meta kellna lezzjoni ta' science fej għalunna kif jirriproduċu ruħom iż-żrinċijiet mingħajr l-ebda riflessjoni kif nirriproduċu nfusna aħna, let alone relazzjonijiet u mħabba u mġimabba. U meta kont id-dar, u mbagħad mort nistaqsi lill-missieri għartlu iż-żrinċijiet jirriproduċu hekk. Kif jirriproduċu n-nies? Għalli l-istess ħaġa. Nifhem. Imma ħanerġa' naqbad l-ftit mal-rabja u mal-għas u għalli fil-verità kemm aħna qegħdin nitqu naħseb jiena ċertu nies u nista' nħossi nitkellem fuq għax jiena naħseb hemm ċertu nies ibagħtu imbagħad fil-verità. Meta inti ma tkunx taf eżatt min inti jew ħadd qatt ma jispjegalek ftit li jisma' hemm nies li huma hekk, hemm nies li huma hekk, hemm nies li huma hekk. In-nies li forsi huma differenti mill-jibatu u jibatu ħafna. Però Francesco biex inkun ftit l-avukat tax-xitan, għamilna qabżiet kbar le fejn tidħol il-liġi, mhux biżejjed li tinbidel il-liġi u Malta erħila li splodejna ġurnalista, għandna Prim Ministru li kellu jirriżenja għaliex Chief of Staff tiegħu implikat, issa jrid jerġa' jiġi lura, imma fejjitlu liġijiet tal-omosessuali, tal-LGBTQ, daw imxejna le, ġifieri jew ma jfissru xejn daw. Ifissru le, anzi, mela minn terms ta' legalità eċċetra jfissru ħafna u ma pass enormi u importanti ħafna, ma naħseb jiena ħadna shortcut. Ħadna shortcut fis-sens li daħalna liġijiet biex li huma importanti, minix ngħid li mhumiex importanti, imma il-vera xogħol fejn jitlu dan l-affarijiet tiġi mill-edukazzjoni. U naħseb li hemmhekk għadna lura u għadna lura ħafna. Jiġifieri għax jiena protett legalment ma jfissirx li m'għadniex inħossni li ma nappartenix għas-soċjetà ġast minħabba jew għall-komunità partikolari minħabba s-sesswalità tiegħi. Ġifieri il-liġi ma tinix l-approvazzjoni tas-soċjetà. Il-liġi tin l-approvazzjoni legali. Tfakkarni ftit fil-parallel, per eżempju, fl-Amerika fej kellek mixjiet kbar fil-liġijiet antirazzjali sewwa għall-ugwalità, però r-razzizmu għadu istituzzjonalizzat sal-punt li l-pulizija toqtol kull raġel iswed li tara fi triq li jagħmel ta' suspett minn. Il-liġi ma tirriflettix il-passi li għamlet is-soċjetà li hija fil-każ tagħna soċjetà ultrakattolika minkejja il-kontradizzjonijiet u l-paradossi kollha tagħna fil-valuri. Ġifieri naqbel miegħek hija kwestjoni ta' edukazzjoni u wkoll però naħseb ta' tip ta' outlook li għadu dominanti jekk xejn għall-faċċata naħseb biex nidru iktar kattoliċi mill-Papa fejn jitlu u dak inti tagħmel relazzjoni għandek allużjonijiet ċarissimi għal anki abbuż minn sorijiet jew xi tip ta' relazzjoni abbużiva ta' gdim pereżempju waqt li qed titgħallem il-pjanu. Dawn huma affarijiet li għadhom jiġru le u b'xi mod minkejja liġijiet ukoll huma aċċettati kważi. Nittama li m'għadhomx jiġru, vera nittama li m'għadhomx jiġru, ma li rrid nikkummenta fuq għalfejn qatt insemmi dawn l-affarijiet. Forsi f'punti dal-tip jidher li qed nivittimizza lili nnifsi, imma semmejt dawn l-affarijiet li għaddejt minnhom kollha għax marit il-ħadd li jerġa' jgħaddi minn dawk l-affarijiet wan. U turid nuri kif dawk l-affarijiet ħallu effett. U again, għalhekk kollox jeħel magħna. Ġifieri jekk tifel jiġi abbużat, mhix xi ħaġa li ħadd jieqaf hemm, imma dak it-tifel ħajbqa' jbati, ħajbqa' irid ikompli jiġġieled matul ħajtu biex to overcome it. Ġifieri u ħafna drabi għandna da sens ta' omertà li again dal-komunitajiet żgħar
li kulħadd jaf x'inhu jiġri u ħadd ma jitkellem. Huma temi diffiċli ħafna, speċjalment meta huma temi li jiena għadni ngħix f'dal-komunitajiet, ġifieri diffiċli titkellem fuqhom, anke dit-tema tal-omertà li ħadd ma jgħid xejn, li kulħadd jaf x'inhu jiġri u ħadd ma jgħid xejn. Għandek waħda mill-kitbiet talb fej tgħid kont nitolbok tneħħili l-puftaġni u f'oħra ħaduni għand qassis meta sabuli par boxers li ma kinux tiegħi. X'inhi r-relazzjoni tiegħek mal-Alla u mar-reliġjon? Speċjalment ma' Kristjaneżmu li għal 2000 sena qalilna li l-omosessualità hija dnub. X'inhi r-relazzjoni tiegħek ma' dawn il-bastjuni, dan il-qafas kważi ta' xi għamilna Maltin? Mela, ara, għandi relazzjoni vera diffiċli fis-sens li jiena vera meta kont żgħir vera kont attiv, għamil xi 11 sena bbati, ġifieri jiena vera kont attiv, eċċetera, fil-Knisja, eċċetera. U għadni nemmen ħafna fl-importanza tal-Knisja bħala istituzzjoni, eċċetera. Wasalt f'punt f'ħajti fejn aktar mill-reliġjon qed nipprova nagħmel differenza wkoll bejn reliġjon, l-ispiritwalità, eċċetera, fejn għax tkun reliġjuż, biex tkun spiritwali m'għandekx għalfejn, jew biex tkun bniedem tajjeb m'għandekx għalfejn tappartjeni għal xi reliġjon partikolari, eċċetera. Ġifieri imma again diffiċli deskrivilek għax nemmen li huwa proċess. Jekk tgħid li għandek relazzjoni bħalissa mal-Knisja m'għandi xejn, m'għandi l-ebda relazzjoni mar-reliġjon fiha nfisha. Jekk tgħid li għandix relazzjoni mal-valuri li l-Knisja tħaddan jew ma' ħafna minnhom ngħidlek iva, ma' ħafna minnhom naqbel. Min uħud mill-kitbiet tiegħek għalkemm tajt ħafna affarijiet ċarissimi bla metafori, di isa forsi ħaġa li ma tgħidx b'mod ovvju u hija xi ħaġa li qed nipprova nifhem jien jekk intix tgħidha jew le. Nieħu l-impressjoni li għandek il-veduta li il-Knisja bħala istituzzjoni jew anke reliġjon meta hija indottrinattiva dogmatika hija problema fiha nnifisha. Hija twassal għall-abbuż, għall-korruzzjoni, għall-korruzzjoni ta' tfal, anke għal Għax finalment ma nagħmilx differenza bejn Knisja u bejn ma nafx bejn il-gverni, għax finalment hija istituzzjoni magħmula min-nies. Ġifieri li għandha strateġija bħal m'għandu l-gvern, li għandha tasal x'imkien kif jasal kull istituzzjoni oħra. Biex niddefendi ftit il-Knisja forsi ħafna drabi aħna nitfew naqgħu daw li kraħ il-Knisja fis-sens li għax nippretendu forsi ħafna, ma fil-verità il-Knisja hija magħmula min-nies kif il-gvern huwa magħmul min-nies, ġifieri jisni aktar ma nikber, again, nagħmel distinzjoni bejn il-Knisja bħala istituzzjoni bejn bniedem li jkun spiritwali għax huma naħseb kompletament affarijiet kompletament differenti. Fimtek. Il-bidla radikali li tirreferi għaliha fid-daħla tiegħek, id-daħla qasira. Taħseb li se twettaqa bil-kitba? Il-kitba tiegħek tista' twassal għaliha? Ma nafx, ma jekk permezz tal-kitba tiegħi tal-inqas kien hemm konverzazzjoni bejn ġenitur u iben fuq is-sesswalità tiegħu jew bejn xi ħadd li kien abbużat u kellu l-kuraġġ għal isma' dan, kellu l-kuraġġ jikteb fuqha u jippubblikaw jgħid il kulħadd biha. Jekk dik hija l-bidla radikali u nemmen il-bidla radikali tiġri minn dawn il-bidliet żgħar li mbagħad bil-mod il-mod jibdew jinfetwu eċċetera. L-ebda bidla radikali qatt ma ġrat f'daqqa u sakemm ma taqax xi bomba mhix ħad tiġi xi bidla radikali f'daqqa. Il-bidliet dal-bidliet żgħar li hopefully bil-mod il-mod jibdew jiġru fis-soċjetà u qed narhom jiġru jiena, speċjalment jien għandi tama kbira fil-ġenerazzjonijiet iż-żgħar u l-ġenerazzjonijiet futuri. Ġifieri, again, din hija l-bidla radikali. Biex tkun radikali m'għandekx għalfejn tagħmel affarijiet kbar. Biex tkun radikali sempliċement jekk nibdew nitkellmu fuq dan l-affarijiet diġà qed inkunu radikali ħafna. X'affarijiet oħra għandek f'moħħok semmejt diġà s-sesswalità. X'inhuma l-affarijiet l-oħra li jeħtieġ jinbidlu?
l-idea li ngħixu ġo bozza. U din nara ħafna anki li qed taffettwa anki b'mod politiku s-soċjetà f'Malta u għawdex l-idea li jisma' jekk kulħadd qed jitħanżer biex nuża kwotazzjoni mela aħna nitħanżerin ukoll. Ġifieri xalabibi, ġifieri li qed nieħu flus li forsi għandna bżonnhom hemm nies li vera għandhom bżonn dawk il-flus u ma jaslux għandhom ġast għax isma' jekk ma nitħanżirx ħanaqal lura. Ġifieri dik hija bidla oħra li jisma' ma ngħixux ġo bozza u kull ħaġa li nagħmlu, speċjalment anki fuq l-aspett ambjentali, kull ħaġa li tagħmel għandha konsegwenza. U naħseb dik il-ħaġa again minħabba aħna ngħixu ġo komunità, ngħixu ġo bozza, ħafna drabi we're very pampered biex nuża kelma frażi bl-Ingliż tamina u tamina naħseb nies egoisti. Min qed nifhem li qed tgħid inti li qed jinkwetak iktar milli għax aħna pampered jew ġo bozza naħseb il-kelma hija amoraliżmu. Jekk qed tgħidli li isu dak li qed jinkwetak huwa nuqqas ta' interess jew anzi tiġi totalment titnejjek mill-konsegwenzi tal-azzjonijiet tiegħek, sija jekk tisraq mit-taxxa, sija jekk tibni legalment, jew anka legalment għax illum il-Planning Authority legalizza l-atroċitajiet, ġifieri u normalizzat l-abbuż grazzi għal politiċi tagħna li inġinirjawha biex tkun hekk. Imma ġifieri qed titkellem fuq amoraliżmu fil-verità inti nuqqas ta' moraliżmu minkejja l-Kristjaneżmu kollu u s-sorijiet li għalmuna u jbabsuna u jmutuna hemm moraliżmu totali milli qed tgħid int. Ekku, ġifieri dik hija dejjem xi ħaġa li vera diffiċli jisni qatt ma fimta ma fil-verità turi kemm aħna vera muffati minn ġewwa u sfortunatament. Jien ukoll immuffat, jiena again ma ktibx dal-ktieb jiena parti mill-problema. Imma jeħtieġ li u għalhekk insemmi l-ġenerazzjoni tiżgħar għax anke meta jkollu konverzazzjonijiet ma' ġenerazzjoni tiżgħar minni nara t-tama nara anke l-fatt li jisma' tama f'din il-ġenerazzjoni, x'qed titik din it-tama? Għax nemmen li ħanibda ftit mill-lat politiku, nemmen li l-ġenerazzjoni tiżgħar m'għadhomx jaraw l-aħmar u l-blu l-idea li tappartjeni jew li dejjem trid minn xi ħadd. Narhom il-ġenerazzjoni tiżgħar narhom aktar indipendenti fl-opinjoni li hija ħaġa tajba ħafna, anke l-fatt li jridu jsifru, jridu jaraw x'hemm hemm barra, eċċetera. Li ninkoraġġixxi ħafna jiena mill-żmien ukoll nagħllem, eċċetera. Li nixtieq u din li nipprova nwassal huwa tajjeb li intom bħala ġenerazzjoni tiżgħar titilqu ssifru tiftħu moħħkom taraw x'inhu jiġri barra minn Malta, terġgħu tiġu taraw x'ħadem barra minn Malta u taraw x'tistgħu timplementaw eċċetera. Imma importanti wkoll li dal-ġenerazzjonijiet ma nitilfuhomx jibqgħu hemmhekk. Ġifieri noqogħdu attenti li l-pajjiż tagħna ma jispiċċax brain drain totali u nħallu ma rridux naqtaw qalbna naħseb minn pajjiżna. U bit-tema tas-safar naħseb irridu noqogħdu attenti hawnhekk ukoll dal-aħħar kont qed niddiskutija mal-mara li aħna poplu li jsifer immorru Lourdes, immorru immorru Dubai. Le, ġifieri is-safar fih innifsu mhux se jġib jekk xejn ħaġibek lura iżjed konsumatur tittoqgħod ġifieri tkontx safar qed nitkellmu dwaru. Esperjenzi li eżatt. Għax dik hija parti mis-sitwazzjoni Maltija li qed tikteb dwarha inti wkoll, ġifieri din l-istess kultura li twassal għal qed jaħarbilna l-ħin, ġifieri ma importax. Di domanda importanti, inti titratta temi kbar, bullying, depressjoni, suicidju, x'responsabilità tħoss lejn il-qarrej meta speċjalment fejn tikteb fuq is-suicidju fejn għandek sitwazzjonijiet pjuttost grafiċi ta' anke idea ta' ideation, suicidal ideation. X'inhi r-responsabilità tiegħek bħala awtur anka ta' meta taf li għandek qarrejja żgħar li jistgħu jimpressjonaw ruhom?
Leħe, tajjeb ngħid dal-ktib ktibtu fi proċess anke mat-terapista tiegħi, ġifieri l-kidba li hemm ġo fih ratu wkoll terapista tiegħi, kelli wkoll diversi diskussjonijiet ma' Chris, infatti naħa ta' wara minn li hemm naħa ta' wara tal-ktieb. Eżatt, hemm helplines eċċetra għal jista' jkun b'xi mod jew ieħor il-kidba tista' titriggerja xi qarrej jew qarrejja. Imma jekk ikolli ngħid għalija kieku meta kont għaddejt minn dawn il-perjodi korroħ u rajt xi ħaġa hekk, naħseb kienet tenni għas-sempliċi raġuni li ma kontx inħossni waħdi. Ħafna drabi meta ikollok ħsibijiet ta' suwiċidju, ħsibijiet fejn inti tittemm ħajtek, naħseb l-aktar ħaġa kera hija li inti tħossok kompletament waħdek. Li ħadd ma jifmek, li din bil-ħaġa ħadd ma jgħaddi minnha, eċċetera. Ġifieri l-fatt li nipprovajtha permezz tal-kidba tiegħi li jisma' tista' tgħaddi minn dan l-affarijiet u tista' ikollok is-saħħa biżżejjed li tellibhom, naħseb dak li provajt nagħmel meta ddiskutejt dan it-temi. Imma li qegħdin hemmhekk u dik importanti u dak li xaqt iwassal b'kollox jeħelmana li isma' dal-affarijiet qegħdin hemmhekk. Jiġifieri u qegħdin jiggravaw nafu anke permezz tal-uffiċċju tal-NSO tal-istatistika li toħroġ, eċċetera. Nafu li dal-affarijiet qed jiggravaw fis-soċjetà tagħna u għalhekk hemm bżonn li nitkellmu fuqhom u naraw kif se nsolvuhom. X'kienu l-iktar reazzjonijiet li laqtuk minn qarrejja? Kellek xi feedback li jibqa' mislek qalbek u baqa' f'moħħok? Għalhekk kelli diversi nies li għaddew ukoll minn perjodi diffiċli eċċetera qalu li jistra rajt il-ktieb tiegħek u vera għamilt kuraġġ eċċetera. Darba minnhom xi ħadd ċempilli m'għandix idea min hu, ġifieri qalli jisma' kont vera ħażin, rajt il-ktieb tiegħek fittix lajnuna, eċċetera. Ġifieri again ma kontx qed nistenna jien se ngħid li dal-ktieb ħajbla trapp, ġifieri ġolli xkafef u ħadd ma jagħtik ħadshom u ħajmiss il-ħadd. Imma again is-saħħa tal-kidba naħseb jiena għalhekk għandna bżonn li n-nies jikdbu u jitkellmu. Naħseb is-saħħa tal-kelma hija xi ħaġa li ħafna drabi ma nindunawx kemm hi b'saħħitha l-kelma aħna u kemm tista' tagħmel ġid daqs kemm tista' tagħmel ħsara. Taqra għandna silta? Din is-silta li għażilt hija naħseb l-unika silta li hija fit-tizja mill-ktieb kollu. Ma basta se nispjega fejn. Tija. Kont ili naf minn mindu kont żgħir. Ta' 6 snin konna ninżlu minn fuq il-minibus tal-iskola, l-Abbrazzetta nkantaw. Kienet il-ħaġa tagħna li konna nagħmlu ta' kuljum. Meta kont inkun imdejjaq kont dejjem naħseb fiha, fil-fatt li ħanoqgħod inkanta magħha wara l-iskola. Fis-sekondarja kellna ninfirdu biex il-ġenituri rriduni mmur ġo skola differenti. Illum kbirna ftit ma bqajna ġirien. Jien iż-żgħir tal-familja ħut iż-żewġu. Hija l-kbir miż-żewġ ma' wieħed Taljan u rari għadna narawh. Vera kienu kuntenti d-dar meta saru jafu li proponilu. Ġieli rnexxielu jiġi darba fix-xahar mill-Italja. Il-bqija nkellmuh via Skype. It-tifel tagħhom vera ħelu. Għad għandu 3 snin u jaf jitkellem bil-Malti u t-Taljan, għalkemm il-Malti tiegħu naqra stramp. Uħti tan-nofs starset il-ġimgħa l-oħra mal-ħabiba tal-qalb tagħha. U issa fadal jien biss. Jien tifel ma jogħġbuni l-bniet. Naf, ħafna minnkom ħatajdu li minix normali. Imma jien hekk ma nistax nispjega l-ħaġa din in-normalità tiegħi. Lil tad-dar għadni mettilhom b'xejn għax nibża ftit. Jisimha Sefora, xi kultant noqgħod inħares lejja mit-tija. Sabiħa wisq, niftakar il-ġenituri tagħna meta kienu jarawna l-Abbrazzetta. Kienu jifirduna dritt u jgħidulna iqfu għax qed iħarsu lejkom in-nies. Ma żmien waqafna. Jien ma rridx nieqaf, imma mbagħad indunajt li vera n-nies kienu qed jgħidu fuqna. Ma rridx inġib lilha fil-sin in-nies. Jien inħobba u ma nistax inneħħiha minn moħħi, naħseb fiha xi ninqumu qabel ma norqod. Nitkellem magħha ta' kuljum fuq Messenger, nagħmilha like u qal fuq kull ritratt li titfa' fuq Facebook u Instagram. U hi wkoll. Nixtieq noħorġu xi darba waħedna, ta' parsi żewġ ħbieb, mhux dejt, ħbieb biss. Aħjar hekk għalissa. Nixtieq nagħtiha bewsa ma nibża. Ħaġa waħda ma nibżax nagħmel, inħares lejha mit-tieqa.
U din hija fittizja għaliex inti dawwart ir-realtà ta' taħt fuq, għamilt kważi verżjoni mirror image tal-realtà hemm barra. Eżatt, ċe hija fittizja, ċe l-emozzjonijiet eċetera mhix fittizji fija nnifisha fil-kontent tagħha mhijiex fittizja, hija l-ewwel sular huwa fittizju, l-ewwel saf huwa fittizju, imma l-imħabba hija l-emozzjonijiet mħabba. Inti dawwart il-normalizzazzjoni ta' omosessualità versus l-eterosessualità li hija waħda dominanti fuq l-għor. Eżatt. Għaliex għamilt, x'kien il-ħsieb hawnhekk li tinnormalizza dak. Il-ħsieb kien għax xtaqt nipprova minu konsiderat bħala eteronormali xtaqtu għal ftit sekondi jew għal ftit minuti jħoss xi ħadd li mhuwiex fis-soċjetà bħala persuna eteronormattiva. Xtaqt li għax x'intaqra hija hemm ċertu sens ukoll ta' banalità, ġifieri hija ħasra, din l-idea ta' normalità, tant hija invenzjoni tagħna, jien invventaj dik is-silta u krejt normalità. U n-normalità tagħna tant hija invenzjoni tagħna u tant hija ħasra nistgħu nibdluha nemmen jiena din l-idea ta' normalità illi ibbanalizzajt in-normalità tagħna u kważi satira, għamilt satira minnha. Eżatt. Inti wkoll kompożitur, din hija xi ħaġa li ma trattajna bl-ebda mod u ma tantx għandna ħin nitlu fiha, però ilek tikkomponi iktar minn ġifieri għadek kif iddebuttajt sente ilu bil-kitba, però ilek ħafna iżjed tikkomponi. X'tista' tgħidilna dwar dik il-parti tħajtek u kif tirrelata mal-kitba jekk b'xi mod tirrelata? Jirrelataw it-tnejn għax jisom ovvjament it-tnejn forum ta' espressjoni li ma il-mużika kienet l-ewwel forma ta' arti ħali ħassejtni komdu fija fil-bidu. Ma namet miegħek illum il-ġurnata nħossni aktar komdu bil-kitba, ġifieri kien hemm dan l-iżvilupp minn persuna li nikteb il-mużika għal persuna li tikteb. U ma narix bħala xi ħaġa li naħseb ħafna mill-artisti għandhom ikunu sperimentali anki fl-użu tal-medju li jużaw. Imma kien periodu ta' ħajtu nammetti miegħek bħalissa minix nikteb mużika eċċetera u fukat aktar fuq kitba. Ma neskludix li nerġa' nagħmilha l-ħaġa, imma kien perjodu differenti f'ħajti fejn kont inħossni aktar komdu bil-mużika. Fuq x'qed taħdem issa? Jien qatt ma nkun qed naħdem fuq xi ħaġa partikolari, fis-sens billi l-kitba tiegħi sporadika qatt ma jkolli ħsieb partikolari ngħid irid noħloq dil ħaġa. Imma li qed naħdem fuq it-tieni ktieb tiegħi ħajkun simili u differenti minn kollox ħelmana. Simili u differenti, verament ma tiġettini dettalji u inti qed tipprova tevita l-mistoqsija. Le, għax nemmel ħajkollu l-element, ħajibqa' jkollu dik l-element ta' kitba li diretta, imma naħseb ħatkun kitba aktar matura minn kollox ħelmana. Ġifieri ukoll ħatkun sperimentali, ħatkun simili u differenti fis-sens kollox ħelmana kien sperimentali anke din ħatkun sperimentali. Imma nħoss li l-kitba tiegħek ma nisperimentax tmut, ġifieri nemmen li dak huwa wieħed mill-affarijiet li jiddistingwi l-kitba tiegħi huwa il-fatt li tipprova tkun sperimentali kemm nista' u nipprova dejjem niftaħ u li taqbel ħafna wkoll mal-kontenut għax li meta inti ma tkunx konvenzjonali dejjem tipprova tesperimenta u tipprova tiftaħ fejn forsi hemm il-ħitan. U ħatkun ħaġa simili fis-sens li titarwen tarġal darb'oħra jew ħajkun hemm iżjed anke sperimentazzjoni forsi b'karattri jew?
Le. Sissa li qed nikteb jiena huwa xorta ħatkun mhux ħatkun fittizja. Ħatkun xorta tip ta' poezija aktar konfessjonali nistgħu nsejħula. Imma biħsibijiet forsi aktar maturi, eċċetera. Ftemna. Min huma l-awturi li iktar jispirawk? Bħala Maltin, Mario Zappardi, Oliver Frigieri, ovvjament, Maria Gregganado, Barranin, Rupi Kaur, għamil żmien naqra ħafna tagħha, eċċetera. U hemm diversi, jiena wkoll studjat il-letteratura Taljana, ġifieri ġobni bħal Dante, Pirandello, eccetera. U nemmen li wasal tal-ktieb bħal kollox jeħelmana għax studjajt dawn il-ġiganti tal-letteratura u ħassib u mbagħad improvajt inkissrilhom kollox. Departure radikali minn xi Oliver Frigieri u Dante. Francesco, grazzi ħafna, vera apprezzajt din id-diskussjoni franka u miftuħa li kellna. Nirringrazzjak. U nawguralek għal-ktieb li ġej, daqstant ieħor suċċess u li tmiss lub ta' tant arreja f'Malta. Grazzi wkoll lil Klera Zoppardi li dejjem tgħinni bir-riċerka għal dan il-podcast u grazzi ovvjament lis semmija li naqdu magħna għal dan il-podcast Antenni Suspettużi. Ħalluna l-mistoqsijiet, il-kommenti tagħkom fuq Twitter, Facebook u l-YouTube ta' Pen Malta u komplu seguna. Nhar ta' 3 b'episodju ġdid. Niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla, saħħa.